Il-Dipartiment tal-Protezzjoni ċivili kontinuamente tjaġġorna l-istrateġija tijaw sabiex jadatta ma' rrealtajiet tal-lum il-ġurnata. Stqar dan id direttur tal-Dipartiment, Sur Emanuel Psajla, meta kienet jitkellem ma' News rigward il-pjanijiet tal-Protezzjoni ċivili għazmin li ġej. is sur Psajla sostna li biex id dipartiment tal-Protezzjoni ċivili dejem jibqa'jtejjeb l-effettività tijaw irrit jara f'realtajiet konsistenti ma' zmin li neċu fih u jinvesti konformita. Semma kif fost oħrajn id-Dipartiment qed jinnota b'mod konsistenti każijiet ta' emerġenza f'binjoli bekk spiega l-investiment favur dan kemm f'makkinarju, vetturi u apparat iżda kif taħriġ. Ma tistax tħalli barra realtà ġodda. Nafu li issa fil-pajjiż qegħdin ikollna dawk l-najdu ngħidulhom il-high rise building il-binjoli. L-istess rajna x'inhi il-metodoloġija li juża pajjiżi oħra, aħna normalment noqogħdu fuq il-metodoloġija Ingliża peress li għanna storja li tmur l-ura dejjem kienet kompatibli ma' servizzi ingliżi. Sibna espert fuq dan is suġġett u ta' kull sena aħna jiġi Malta u jgħallem t-letin persuna bħala teorija. Emmanuel Psajla spiega li fil-fat e kif bħalissem kważi mit persuna mħarġa f'din it-tip ta' emerġenza issa jemis simulazzjoni. Daw il 60 persuna kważi mit persuna li għanna mħarġin. Iridu mit-teorija naddu għal-prattika u għal-Novembru għanna um, programmat jek maħlaġej eżerċizzju f-binjoli. is surbsajla sajla semma wkoll kol kif isħana ta' sajfis saret tikkaratterizza karatterizza l-pajizna u li għal ta ġdida li t-istatwassal għal-neringbar u għal l-importanza li d-Departiment ikun preparat għal-dan jekk konna grassfire kbir ta', ta natura kbira. Um, u kol tittaħdem bi strateġija, inti tittibat l-ol terrain ġifiri l-vetturi żgħar ġewwa mannirin, ġifiri wiċċin wiċċ mannar, imma barra irrid ikollok it-trakkijiet il-kbar il-bowsers tal-ilma biex flok joqogħdu jmorru fl-istazzjon jimlew kemm joħorġu fit-triq fl-ewwel art jimlew u jkomplu bix-xogħol. Realta ġdida li semma sol psajla kienet dik ta' ġrif ta' bini jew kas ta' terremot, għawnek il dipartiment investa bil-għawi vetturi mimlija b'apparata posta bħal dik ta' tiftix, drones, control unit, u anke daw l-fkas li hidmet dawk li salvaw il-ħajjit ikun bil-lejl.